It-taħriġ li se jingħata l-membri l-ġodda u dawk eżistenti tal-Korp tal-Pulizija se jkun iktar speċjalizzat u saħansitra akkreditat, inkluż minn istituzzjonijiet ta' reputazzjoni. Dan intqal mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri fi żjara li jagħmel lil 65 rekluta li bħalissa għaddejjin bit-taħriġ fl-Akkademja għall-Korpi Dixxiplinati. Dan il-Gvern qed jagħmel investiment bla preċedent fil-forzi tal-ordni tagħna. Kemm investiment fil-makkinarju, investiment fl-apparat, iżda fl-aħħar mill-aħħar ukoll investiment fit-taħriġ, kemm ta' dawk li llum huwa rekluti u anke ta' dawk li diġà jinsabu fil-Korp tal-Pulizija u nkella f'korpi dixxiplinati oħrajn. Għas-sigurtà ta' pajjiżna hemm bżonn inkomplu ninvestu. Għaldaqstant l-Akkademja tagħti taħriġ speċjalizzat tal-aqwa kwalità sabiex dawn il-persuni jagħtu l-aqwa servizz għas-sigurtà ta' pajjiżna. Ir-rekluta Deandra Bartolo Hayden spjegat li żewġ fatturi li ġibdu għal il-Korp tal-Pulizija huma l-istrateġija biex il-Pulizija jkunu aktar fi komunità u l-fatt li l-fiduċja tan-nies fil-Korp tal-Pulizija żdiedet. Ħarajt li kien hemm strateġija li bħala pulizija jinqadu ħafna iktar mal-komunità u ħajretni ħafna li qed nara n-nies għandhom ħafna iktar fiduċja fil-pulizija. It-taħriġ intensiv se jieħu numru ta' ġimgħat u jinvolvi fih taħriġ prattiku u dak ta' teorija.